F'dan il-mument diffiċli pajjiżna jinsab għaddej minnu, numru ta' familji qed jitolbu aktar għajnuna fir-rigward ta' dak li huwa l-aktar bażiku, għajnuna għall-ikel. Dan intqal mill-Anti-Poverty Forum fi Sqarrija fejn ġie spjegat li bħalissa x-shelters ta' emerġenza jinsabu kollha mimlijin u għalhekk hemm persuni li jinsabu bla saqa fuq rashom. Fuq inizjattiva personali, numru ta' sidin ta' djar naqsu ħlas mitlub minnhom sabiex jgħinu lil dawk l-aktar fil-bżonn. Il-forum qed jappella biex aktar sidin ta' djar isegwu dan il-pass. Fid-daw tal-pandemija tal-coronavirus, il-pensjonanti qed ikomplu jiġu affettwati mill-anomalija li teżisti fis-sistema tal-pensjonijiet, hekk kif aktar minn qatt qabel għandha tiġi riveduta d-diskrepanza li teżisti bejn il-pensjonanti li jaqgħu f'kategorija A u dawk li jaqgħu f'kategorija B. Il-forum jinsab imħassab ukoll dwar iż-żieda fl-ispiża ta' ħtiġijiet essenzjali ta' għajxin fejn ċerti ħwienet qed jieħdu vantaġġ mis-sitwazzjoni attwali. Għalhekk dawn it-13 l-organizzazzjoni li jiffurmaw parti mill-Anti-Poverty Forum qed jitolbu miżuri proattivi biex ikun assigurat li organizzazzjonijiet u gruppi vulnerabbli ikunu protetti b'mod adegwat. Huma jirrakkomandaw li jitwaqqaf istitut ta' riċerka kompetenti biex jimonitorja kwistjonijiet relatati mal-faqar u jagħti rakkomandazzjonijiet bikrija biex jinbidlu il-policies sabiex l-impatt tal-pandemija fuq il-vulnerabbli ikun imnaqqas kemm jista' jkun malajr.